Proġett ta' tisbieħ permezz ta' tajers użati. Proġett tal-Qawra Chess Center iffinanzjat mill-Premju tal-President tal-Kreattività 2013 maħsub biex jippromovi ċittadinanza attiva li tinvolvi direttament liċ-ċittadini minn tfal sa anzjani u fl-istess ħin issebbaħ l-ambjent. Spjegalna dwar dan il-manager tal-istess ċentru Martin Ketkuti. Huwa proċess fejn qegħdin nagħtu ċans lin-nies u residenti tal-komunità li jkunu attivi u jaħdmu flimkien. L-iskop mhuwiex li aħna naħdmu biss għan-nies imma naħdmu man-nies. U allura l-importanti huwa li permezz ta' proġetti simili, proġetti oħrajn li ħajkunu tisiru fil-futur, inkunu nistgħu naħdmu biex iktar nies jiġu mhux biss biex jieħdu s-servizzi soċjali ma jkunu parteċipi fil-ħidma li qiegħda ssir fil-komunità. Mit-18 ta' Wissu se jitniedu iktar minn 30 kors li se jsiru permezz tad-Direttorat tal-Lifelong Learning. Opportunità biex ir-residenti jieħdu sehem f'taħriġ f'dan iċ-ċentru f'suġġetti bħal Malti, l-Ingliż, Sfin u oħrajn. Il-President Marie-Louise Colejro Preka faħret l-inizjattiva ta' tisbieħ għaliex twassal messaġġi dwar l-ambjent u l-ekosistema, kif ukoll iġġib flimkien qatt ta' ġenerazzjonijiet u kulturi. Il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia wkoll kellu kliem ta' tifħir għal ħidma fih dan l-Aċċess Center li jġib nazzjonalitajiet, kulturi u reliġjonijiet flimkien bilan li timbena komunità aħjar. F'din l-attività il-President kixfet plakka kommemorattiva kif ukoll attendiet għal att ta' workshops. Barra minn hekk grupp ta' tfal mill-Kids Scene Program ippreżentaw kantu Sfin preparat għall-okkażjoni. L-avveniment rat mim tiegħu bil-President flimkien mal-Ministru Michael Farrugia u x-Shadow Minister Clyde Pooley u oħrajn jiffirmaw l-Expression Wall b'messaġġi pożittivi dwar il-ħarsien tal-ambjent.